ħabbar investiment ta' aktar minn 120,000 euro f'tamiru taħriġ speċjalizzat għal każijiet ta' tixrid ta' żejt fl-Ibħra Maltin. L-investiment f'xiri ta' plastik li jissejjaħ inflatable booms għandu lan li ma jħallix iż-żejt milli jkompli jinfirex fil-baħar. Ta' kull sena fil-portijiet Maltin ikun hemm 12,000 moviment u 2 miljun tunnellata ta' fuel. Is-settur marittimu joħloq 23,000 impjieg u jikkontribwixxi għal 12% tal-ekonomija Maltija. Għaldaqstant f'każijiet remoti ta' tixrid ta' żejt fil-Ibħra Maltin, dawn il-booms jinfetħu jibdew jintużaw f'anqas minn kwarta f'sitwazzjoni ta' tniġġis biż-żejt. Il-booms li huma magħmula minn materjal apposta huma għolin 40 cm l fuq mill-ilma u bekk iżommu ż-żejt milli jkompli jinfirex. L-investiment li qed isir mill-Koperattiva tal-Piloti Marittimi investew ukoll 20,000 euro f'taħriġ għal ħaddiema sabiex jużaw dan l-apparat. Iċ-Chief Pilot tal-Koperattiva Jesmond Mifsud tkellem dwar l-importanza ta' dan l-investiment. Tiddeploja hemmhekk billi dak il-ħin stess jintefaħ u id-dawar l-oil spill li jkun hemm. Da mhux qiegħed magħmul normalment għal ġol portijiet għax ġol portijiet nużaw sistema differenti. Il-Ministru għat-Trasport u l-Infrastruttura jinborġ faħħar dan l-investiment mis-settur privat. Qal li f'Jannar li ġej l-industrija marittima trid issegwi regolamenti ġodda b'inqas kubrit u jużaw fuels li nirtsu anqas. Irridu naraw li nkunu preparati f'każ ta' inċidenti. Hawnhekk rajna investiment importanti sabiex wieħed ikun jista' jilqa' mill-ewwel f'każ ta' inċidenti dan is-sens għaddejn ukoll miżuri oħrajn anke fuq livell internazzjonali fejn Malta qiegħda tagħti sema bħal pereżempju li mis-sena d-dieħla il-bastimenti se jkollhom jużaw fuels li nirtsu inqas. Intant mistoqsim il-ġurnalisti dwar ir-reviżjoni tal-politika tal-Awtorità tal-Ippjanar dwar żvilupp f'żoni barra mill-limitu tal-iżvilupp, il-Ministru jinborġ ħabbar li d-dekan tal-Fakultà tal-Liġi Ivan Mifsud ingħata l-inkarigu li jħejji din ir-reviżjoni. U għalhekk ħadd l-azzjoni li ktibt formalment kif ittin il-liġi lill-Kunsill Eżekuttiv tal-Awtorità tal-Ippjanar sabiex jagħtu din it-task nista' nizvela wkoll lil min lid-dekan tal-Fakultà tal-Liġi, il-Professur Ivan Mifsud, u il-Professur Mifsud beda jaħdem fuq dan madwar ġimagħtejn ilu. Għandi nifhem li fil-ġimgħat li ġejjin itini abbozz tajjeb. Idħol fuq one.com.mt u hemmhekk tista' tara l-programmi kollha li jxandru fuq One permezz ta' One Play.